F'dawn l-aħħar 3 snin il-Malta Industrial Parks allokat mal-250,000 metru kwadru ta' art tal-fabbriki f'żoni industrijali. Kull talba toffri sfida għax l-ispazju huwa limitat ferm, partikolarment f'industrija li l-ħin kollu tesperjenza bidliet. Fil-fatt Tony Zara, iċ-Chairman tal-Malta Industrial Parks, kumpanija li tamministra artijiet industrijali tal-Gvern, innota iċ-ċiklu kontinwu fl-industrija. Investimenti ġodda li jidħlu, investimenti li jespandu u oħrajn li mażmien iżarmaw minħabba tibdil fis-suq jew jirtiraw. Zara fakkar li art industrijali f'pajjiżna hija limitata ħafna u fejn l-użu tal-art ma jkunx wieħed industrijali jippruvaw jinstabu alternattivi vijabbli. Dan biex ikun immassimizzat il-potenzjal u l-użu ta' art għall-użu industrijali. L-MIP hija conduit biex tiżviluppa iktar Malta. Aħna qegħdin hemmhekk biex naqdu inservu il-tenants tagħna u biex naraw li l-effiċenza tagħhom tikber billi nagħtuhom l-aħjar accommodation li jista' jkollhom fl-Ewropa. We want to be the best in Europe. Fl-istess waqt Zara fakkar li għaddejjin b'ritmu tajjeb id-diskussjonijiet biex iż-żoni industrijali f'pajjiżna jingħataw manutenzjoni permezz ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat. Iċ-Chairman tal-Malta Industrial Parks spjegalna li l-ammont ta' fabbriki f'pajjiżna jeċċedi l-1000 u d-diskussjoni flimkien mal-Kamra tal-Kummerċ hija maħsuba li twassal għal żoni industrijali iktar notfa' u sbieħ. Għaliex sostna Zara min aħjar jamministra żona jekk mhux l-istess nies li jagħmlu użu minnha. Dik iż-żona mbagħad huma jiddeċiedu x'iridu jagħmlu budget darba fis-sena, aħna ngħaddu parti minn dak il-budget lil dawn il-PPP u x-xogħol isir hemmhekk. Naħsbu illi b'dil mod il-euro naħdu ħafna iktar benefiċċju minnu milli qed nieħdu bħalissa. Dan il-ftehim mistenni jwassal ukoll tneħħija fis-service charge li l-industrija kienet tħallas u li taħt gvern preċedenti għoliet għal €7 kull metru kwadru.